Stħarriġ li sar mill-professur Vincent Marmara dwar l-użu tal-lingwa nazzjonali inġabar f'pubblikazzjoni li għadha kemm tnediet waqt attività fl-Esplora fil-Kalkara fl-okkażjoni tal-ewwel sena ħidma taċ-Ċentru tal-Ilsiem Malti li għandu lan li jsaħħaħ il-lingwa naturali tagħna u anke l-użu tajjeb tagħha. Norma Saliba l-kap eżekuttiv taċ-ċentru spjegat li qiegħda ssir ħidma ma' diversi entitajiet pubbliċi b'lan li jinħolqu inizjattivi u proġetti biex jiġi użat mod korrett l-Ilsiem Malti f'materjal stampat u awdjoviżiv, avviżi, tabelli u sinjali pubbliċi kif ukoll it-tagħlim tal-Malti lil ħaddiema barranin. Bħala parti minn dan fl-istess okkażjoni ġew iffirmati ftehimiet ma' 5 entitajiet: il-Kunsill Malti għall-Arti, l-Awtorità għall-Innovazzjoni Diġitali ta' Malta, id-Dipartiment tal-Informazzjoni, l-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità, Xjenza Malta u r-Residenza San Vincenz de Paul. Saliba komplet li f'din it-tieni sena se jaħdmu fuq 3 aspetti ewlenin. Kampanja edukattiva ma' tfal, mal-ġenituri u mal-edukaturi biex iktar ikollhom mhux biss ħakma tajba tal-Malti ma jkunu wkoll esposti għall-ilsienna. It-tieni nett illi ikun hawn iktar għarfien u korsijiet tal-lingwa Maltija għal ħaddiema tas-servizz pubbliku kif ukoll għal barranin li jgħixu f'Malta u jaħdmu f'entitajiet kemm pubbliċi kif ukoll privati. U t-tielet nett nixtieq ukoll illi aktar niftħu l-opportunitajiet li xandara bilan illi dawn jużaw Malti korrett fuq it-televiżjoni, ir-radju u online. Għal din il-konferenza kien preżenti wkoll il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, li tenna li bil-ħidma tiegħu iċ-Ċentru tal-Ilsiem Malti qed iżomm ħajja l-lingwa nazzjonali anke biex tiġi aktar apprezzata fil-kuntest kulturali u edukattiv. Illum qed nimmarkaw sena minn mindu twilet iċ-Ċentru tal-Ilsiem Malti, ċentru li għandu lan illi joħloq għodot illi jippreservaw il-lingwa Maltija jkomplu jmexxuha il-qudiem. Kena l-opportunità nagħtu ħarsa lura l-inizjattivi li saru fis-sena li għaddiet kif ukoll inħarsu lejn ix-xogħol li se jsir fil-futur. Aħna rridu li nkomplu nsaħħu l-lingwa Maltija u dan isir billi jkun hemm xogħol importanti li tmexxi din il-lingwa l qudiem.